Huwa assolutament irresponsabbli li l-amministrazzjoni kollha titneħħa minn skola jumejn biss qabel jingħata bidu għas-sena skolastika l-ġdida. Sostna dan id-deputat nazzjonalista Justin Xkembri wara li Net News ġie marraf li l-iskola Santa Teresa Primary A spiċċat bit-tmexxija kollha tagħha imneħħija mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni bil-barka tal-Ministeru. Fil-fatt il-kap tal-iskola kif ukoll 5 assistenti kapijiet ġew imneħħija u se jkun qed jiġi introdott tim sħiħ ġdid ta' tmexxija. Bil-kakofonija kollha li bidu ta' sena skolastika ġdida ta' fiġġib magħha b'mod inevitabbli. Justin Xkembri insista li huwa responsabbli li l-awtoritajiet kompetenti ma ħadu ebda pass meta kien hemm bżonn l-intervent tagħhom u minflok it-tkaxkir tas-saqajn tagħhom issarraf f'deċiżjoni li se twassal għal konsegwenzi. Dan kollu jfisser ukoll il-ġimgħa d-dieħla hemm skola primarja b'edukaturi u studenti li se jkunu qed jibdew b'amministrazzjoni ġdida mingħajr ebda forma ta' handover. Bir-reazzjoni tkun waħda unanima fuq il-midja soċjali kemm il-ġenituri u anke mill-għalliema. Justin Xkembri stqar li huwa responsabbli min-naħa tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni li ma kkomunikax direttament mal-edukaturi kollha kif ukoll mal-ġenituri b'dak li kien se jiġri. Dan fil-waqt li sostna li deċiżjoni bħal din żgur li mhux qed tawgura tajjeb għas-sena skolastika l-ġdida. Intant f'reazzjoni mill-membri tal-istaff tal-iskola intqal li fuq il-midja soċjali fl-aħħar jiem issemmew ħafna allegazzjonijiet fil-konfront tal-iskola u l-kap tal-istess skola. Huma saħħu li l-verità hi li dawn l-allegazzjonijiet huma kollha folots u verżjoni waħda tal-fatti.